F'intervista ma' One News fl-aħħar jiem l-assistent parlamentari Stephen Spiteri għalli jidhirlu li huwa ppreżenta dikjarazzjoni tal-assi tiegħu quddiem il-Parlament. Jekk ikun hemm dal-Kummissarju pereżempju jidħol fid-dikjarazzjoni tal-assi, inti jidher li qatt ma ppreżentajt waħda minn kemm ilha din il-leġislatura? Preżentajta jidherli, ġifieri jekk tagħmlu riċerka ppreżentajt. Dejjem ppreżentajthom imma. Minix taqsek ċert imma ppreżentajt. Madankollu qed iqumu suspetti kbar li Spiteri li huwa wkoll il-kuġin tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi ma qalx il-verità. F'Mejju li għadda One News kien qal li Stephen Spiteri qatt ma kien ippreżenta d-dikjarazzjoni tal-assi tiegħu. L-istess kienet qalet il-Gazzetta llum. Stephen Spiteri qatt ma ċaħad din l-informazzjoni. Mistoqsija għaliex qatt ma ppreżenta dikjarazzjoni tal-assi tiegħu, Spiteri talab lil One News għal darba darbtejn biex nagħmlu r-riċerka tagħna. Fl-istess ħin iżda stqar li jista' jkun li naqas milli jippreżenta xi dikjarazzjoni. M'għandix problemi biex nippreżenta l-assi, m'għandix. Mela xiex ma ppreżentajtx meta ta' kull sena. Jista' jkun imissajċi waħda forsi għax għalien ngħid rasi, ma mhux sens ta' abbuż. Qed jikbru s-suspetti li b'dawn l-istqarrijiet tiegħu Spiteri qed jipprova jiżgwida. Spiteri huwa l-aktar deputat nazzjonalista b'nuqqas ta' tendenza fil-Parlament u ġustifika dan billi qal li ma jaffordjax jitla t-tarax tal-Parlament biex sempliċement jgħid hello. Dawn il-fatti jikkonfermaw kemm kieku l-Gvern waqqaf l-Uffiċċju tal-Kummissarju Parlamentari dwar l-istandards fil-bidu tal-leġislatura, Stephen Spiteri kien isib ruħu f'inkwiet serju ħafna.